Festa kbira lil żewġ apostli. Nhar il-ħadd sejrin niċċelebraw is-solennità tal-apostli San Pietru u San Pawl flimkien, b'riferenza għal martirju tagħhom f'Ruma illi saret bħala data qrib ħafna xulxin. U maż-żewġ apostli illi fuqha imbniet il-Knisja tal-bidu, xempji kbar ta' persuni illi laqgħu is-sejħa li jimxu wara Ġesu u jkunu rajja tad-dixxipli tal-istess Mgħallem. Insellmilkom u nistedinkom għal 240 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Qisu bħal donnu fil-liturġija tal-kelma għandna Pawlu u Pietru li b'xi mod iħossuhom verament imsejħa mill-Mgħallem. San Pawl fit-tieni qari jikteb lil-Galatin meta jiddeskrivi s-sejħa tiegħu fi ftit kliem, meta dak li għażilni sa minġu fommu u sejjaħli bil-grazzja tiegħu oġbu jirrivelali lill-Ibnu biex jien inħabbru fost il-ġnus. L-esperjenza ta' Pawlu fit-triq ta' Damasku ġalitu jirrifletti li ju kien magħżul sa minġu fommu bħal profeti tal-Antik Testament. Ġie magħżul mhux għal mertu tiegħu imma b'grazzja. Alla jirrivelalu il-milja ta' mħabbtu fil-persuna ta' Ġesu. Ġesu li Pawlu jemmen u hekk jagħmel li għandu jxandar lill-ġnus kollha. Tantu hekk illi lil Pawlu nsejħulu l-Apostlu tal-ġnus. Għandna silta wkoll mill-Evanġelu ta' San Ġwan fejn wara l-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet għal 3 darbiet Ġesu jitlob lil Pietru jistqar imħabbtu. Xmum bin Ġona tħobbni jint aktar mill-oħrajn għal 3 darbiet iva mulej inti taf li jiena nħobbok. U s-sejħa ira il-ħrif tiegħi, int imxi warajja. Ja l-istorja ta' żewġ bnedmin dajfa bħalna u kbar fl-istess ħin li jisimgħu leħen il-mulej jimxu warajh u jagħmlu dak li jitlob minnhom Ġesu li jkunu xhieda tiegħu. Xhieda tiegħu fil-kelma, xhieda tiegħu fil-ħajja imma anki xhieda tiegħu fil-mewt bil-martirju tagħhom fil-belt ta' Ruma. Illum inħarsu lejn dawn l-apostli u niftakru li bħalhom aħna wkoll imsejħin mill-mulej biex dejjem u kullimkien inkunu xhieda tiegħu. Jalla l-eżempju tagħhom jixprunana biex nagħmlu dan. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.